ċifri pubblikati fil-bidu tal-ġimgħa dwar is-suq tax-xogħol f'Malta juru li fi żmien sena il-provvista ta' ħaddiema full-time żdiedet bi 3.3% u laħqet il-293,900. L-NSO qal li skont ċifri provduti mill-Aġenzija tax-xogħol Jobs Plus joħroġ li żieda fl-impjiegi kienet dovuta għal żieda ta' ftit aktar minn 9,200 impjieg full-time. L-oqsma li waslu l-aktar għal żieda fl-impjiegi huma dawk tal-beħ bl-ingrossa u bl-imnut u s-settur tat-tiswija tal-karozzi. Dawn kienu segwiti minn attivitajiet ta' saħħa tal-bniedem u ħidma soċjali. Ħareġ ukoll li l-impjiegi fis-settur privat telgħu b'aktar minn 7,280 għal kważi 239,000, waqt li dawk fis-settur pubbliku żdiedu bi ftit aktar minn 1,900 għal kważi 54,000. L-NSO żied jgħid li f'Jannar l-impjiegi part-time żdiedu bi 8.2% fuq Jannar tas-sena li għaddiet. Hawnhekk is-servizzi tal-akkomodazzjoni u tal-ikel raw l-ikbar żieda. Żiedet li l-għatta nies b'xogħol full-time u part-time żdiedu b'9.8% u laħqu kważi l-45,500. Dawk b'impjieg part-time biss żdiedu b'6.2% u skorrew il-35,000. Intant fi statistika separata l-NSO qal li bejn Jannar u Marzu kien hemm kollox 8,273 post ta' xogħol vakanti. Żied li l-oqsma tal-kummerċ bl-ingrossa u bl-imnut, it-trasport u l-ħażna, l-akkomodazzjoni u l-attivitajiet tas-servizzi tal-ikel flimkien mal-attivitajiet professjonali, xjentifiċi u tekniċi u l-attivitajiet ta' amministrazzjoni u ta' servizzi ta' appoġġ ħolqu aktar minn nofs il-postijiet tax-xogħol vakanti fl-ewwel 3 xhur tas-sena. Kważi 95% tal-postijiet tax-xogħol vakanti inħolqu mis-settur privat.